F'diskussjoni dwar il-ħolqien ta' relazzjoni ġdida wara Brexit, imdella mill-Institute of Directors f'Londra, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li Malta xtaqet li kieku l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea mhux se jseħħ. Dan għax fi kliem il-Prim Ministru jingħad x'ingħad Brexit huwa proċess bla rebbieħa. Fil-diskors tiegħu il-Prim Ministru spjega li għal pajjiżi bħal Malta li spiss qasmet l-istess ħsieb ekonomiku liberali bħar-Renju Unit din hija telfa ta' sieħeb strateġiku. Bid-deċiżjoni tar-Renju Unit li f'dan l-istadju trid tiddeċiedi li ma' tip ta' relazzjoni se tibni mal-Unjoni Ewropea hija l-ewwel pass biex tiġi stabbilita relazzjoni ġdida. Dr. Muscat qal li t-tieni pass huwa li jiġu deċiżi il-kundizzjonijiet li fuqhom se tinbena relazzjoni ġdida. Pajjiżna huwa favur il-negozji jimirħu madwar l-Ewropa bi ftit li xejn ostakli. Il-Prim Ministru sostna li jekk ir-Renju Unit ma jibqax parti mis-suq waħdini, ir-rabtiet kummerċjali se jsofru bil-kbir. Dan fil-waqt li spjega li minkejja dan xorta jista' jkun hemm relazzjonijiet ekonomiċi b'saħħithom bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Dr. Muscat iddeskriva id-bassir li kumpaniji se jitilqu mir-Renju Unit bil-massa bħala esaġerat. Għaliex aktarx il-kumpaniji se jżommu preżenza fir-Renju Unit iżda jfittxu wkoll bażi fl-Unjoni Ewropea. Sostna li din hi l-fażi li jidħol fiha pajjiżna għax permezz ta' Malta operaturi Brittaniċi jistgħu jżommu attività fl-Unjoni Ewropea waqt li jieħdu vantaġġ mir-riżorsi li diġà jeżistu f'pajjiżna. Il-Prim Ministru semma wkoll kif ekonomija Maltija tpoġġi lil Malta f'pożizzjoni b'saħħitha biex tattira aktar operaturi. Għalli il-Gvern qed joffri aktar opportunitajiet lill-operaturi fosthom għaliex pajjiżna huwa l-ewwel ġurisdizzjoni Ewropea li qed tipprovdi sistema regolatorja għal distributed leisure technologies bħal blockchain. Il-Prim Ministru temm jgħid li n-negozji tar-Renju Unit jistgħu jgħinu lill-Gvern biex iwettaq il-viżjoni tiegħu għax Malta toffri opportunità eċċellenti għal min irid ikompli jgawdi mill-vantaġġi tiegħu fis-settur tas-servizzi u jimraħ fis-suq waħdini tal-Unjoni Ewropea. Intant, matul iż-żjara Dr. Muscat inawgura rappreżentanza ġdida tal-Bank of Valletta f'Londra. Dr. Muscat qal li din hija riflessjoni ta' kemm evolvit fl-aħħar snin l-ekonomija Maltija u s-sistema bankarja tagħha.